fid-dar ċentrali, partikolarment fl-uffiċċju tas-Segretarju Ġenerali Clyde Puli, nibet ħassib ġdid li Marlene Farrugia qed taħsibha biex tiftaħ każin. Il-Gazzetta Kulħadd irrapportat li l-inkwiet beda wara applikazzjoni tad-Deputat Farrugia quddiem l-Awtorità tal-Ippjanar biex proprjetà li akkwistat f'Ħadd Żabbar fl-aħħar snin tibdilha f'dak li qed issejjaħ ċentru soċjali u kulturali. Fl-istamperija dan kien interpretat bħala l-ftuħ ta' każin ġdid u l-inkwiet kiber wara dikjarazzjonijiet li saru fl-aħħar ġimgħat li nies mill-Partit Nazzjonalista telqu lejn il-Partit Demokratiku wara li Adrian D'Elia rebaħ il-vot ta' fiduċja. Uffiċjalment il-Partit Demokratiku qatt ma qal li se jiftaħ xi każin politiku, iżda huwa fatt magħruf li fil-proprjetajiet ta' Farrugia isiru ħafna mill-laqat u x-xogħol tal-Partit Demokratiku li bħalissa jinsab l-kap wara r-riżenja ta' Godfrey Farrugia. Kienu nies qrib l-uffiċċju tas-Segretarju Ġenerali Clyde Puli li kixfu mal kulħadd kif hemm tħassib serju bl-applikazzjoni li hi ffirmata mill-Perit Paul Camilleri li jiġi l-kuġin tal-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi. Is-Segretarju Ġenerali Clyde Puli ilu jattakka żmien lill-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil minħabba l-alleanza qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali. Attakka wkoll lil Marlene Farrugia għal mod kif imxiet wara li l-Partit Nazzjonalista ta' palk u leħen biex fl-aħħar elezzjoni ġenerali rebħet siġġu fil-Parlament. Issa, mhux talli Marlene Farrugia se jkollha palk, talli hemm il-biża' li jkollha każin fl-istess żmien il-Partit Nazzjonalista qed jagħlaq il-każini. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.